Wara madwar 15-il sena weqfin, fl-aħħar ta' din is-sena x-xogħol fuq is-salini ta' San Pawl il-Baħar se jkun lest u miftuħ għall-pubbliku. B'hekk ikunu jistgħu jibdew jintużaw sa mis-sena d-dieħla. Dawn is-salini saru mill-kavallieri iktar minn 240 sena ilu. Fil-fatt il-kavallieri kienu irreklamaw din l-art li kienet bajja kif jixed is-sukkurs tal-ilma li hemm mad-dawra tal-istess salini. Tul is-snin daw sofrew diversi ħsarat fosthom ħajt imwaqqa li minnu kien qed jidħol ħafna ilma. Issa qed isir ir-restawr meħtieġ inkluż taċ-ċangaturi tas-salini. Fil-proġett il-ġdid hemm ukoll 3 tinet tal-injam, 2 minnhom għall-ippakkjar u l-ħażna tal-melħ u l-oħra se sservi ta' ċentru tal-viżitaturi, b'mużew fejn tingħata informazzjoni dwar iż-żona kif ukoll dwar is-salini f'pajjiżna. Dan il-proġett ta' riġenerazzjoni b'investiment ta' 6 miljun euro inkluda wkoll ir-restawr tar-ridott ta' Jimenez li fi żmien l-Ingliżi kien jintuża biex jinħażen il-melħ kif ukoll tal-bur tal-melħ, salt marsh bl-Ingliż. Dwar dan tagħna iktar dettalji il-project leader tar-riabilitazzjoni tas-salini, l-Inġinier Andrew Vella. Triq interna ġiet mballata biex issa n-nies ikunu jistgħu l-esperjenza tal-park tas-salina u mal-Burmiela flimkien mas-salini tal-melħ hawnhekk ikun post miftuħ għall-pubbliku għad-gawdija. Vella jittama li mis-sena d-dieħla pajjiżna jerġa' jkollu sem tajjeb fl-industrija tal-melħ. Nispera li s-sena d-dieħla jkun hawn operatur li jibda jaħsed il-melħ, kollu l-produzzjoni biex jerġa' jkollna produzzjoni qawwija ta' melħ Malti għall-mejda u kemm għall-industrijali. Fuq kollox Vella nnota kif dan is-sit huwa post mill-isbaħ għall-familji Maltin u barranin. Għandek il-vista tal-baħar, għandek il-vista tal-kampanja, għandek l-akwati monija b'arkeoloġija minn ġejja miż-żmien Rumani, żmien il-kavallieri, hawnhekk post tal-gawdija ta' storja Maltija. Fil-proċess tal-ġbir tal-melħ l-ilma l-ewwel jitqiegħed f'żewġ salini kbar, mbagħad jitqassam f'20 salina iżgħar b'qiegħ tat-tafal biex finalment jgħaddi għal 10 salini bil-qiegħ taċ-ċangaturi minn fejn finalment jinġabar il-melħ. Melħ li jintuża kemm għall-użu domestiku kif ukoll industrijali. F'sena tajba minn dawn is-salini jistgħu jinġabru sa 1000 tunnellata melħ.